l-appell tiegħi, nixtieq nagħmel appell lill-poplu Malti. L-ewwel nett biex ħadd ma jibża, ma nħallux lil min qatel lil defni u min qed juża l-vjolenza anke f'sitwazzjoni oħrajn biex jitterrorizzana. Aħna bżonn ma nibżgħux imma nibżgħu għal xulxin. Xi ħadd ukoll xi ħaġa li għadt fl-omelija llum ukoll. Ma nibżgħux imma nibżgħu għal xulxin. Let us not be afraid, but take care of each other. Bl-Ingliż ma tikwadrax, imma bil-Malti qed nużaw l-istess ser meta ngħidu ma nibżgħux imma nibżgħu għal xulxin. Meta nibżgħu għal xulxin nirrispettaw ix-xulxin anke fejn ma naqblux, naħdmu flimkien u noħolqu soċjetà pożittiva fis-sens li dak li il-ħobs li naqalgħu ma jkunx ibċappas bl-inġustizzja jew bil-kriminalità. Aħna rridu natfu s-sistemi tagħna, l-ekonomija tagħna u nagħtu garanzija lilna nfusna, lill-Mediterran, lill-Ewropa u lid-dinja li aħna verament nisseri kif nixtieq nkunu. U li ħadd m'għandu dritt bil-vjolenza tiegħu iċċappas l-isem tagħna. Imma rridu naħdmu għall-isem tagħna, għar-reputazzjoni tagħna, x'aħna nħossuna kultant umiljati li r-reputazzjoni tagħna tintilef, imma rridu naħdmu aħna biex l-isem tajjeb li ħadmu għalih tant nies inkomplu nissiltu għalih flimkien.